F'pajjiżna ġie inawgurat l-ewwel Bank Ewropew bil-kuluri blu u isfar, inizjattiva li għandha ħsieb li b'ġest sempliċi tippromuovi l-valuri Ewropej tal-unità kontra l-mibeda u l-intolleranza. Dan il-bank sar fil-kampus tal-Università ta' Malta fuq inizjattiva tal-Organizzazzjoni tal-Federalisti Żgħażagħ Ewropej u l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta. NetNews tkellem mal-President ta' GEF Malta, Nikos Spiteri, li spjegatilna kif permezz ta' din l-inizjattiva għandhom lan jwaslu messaġġ lil dawk kollha li għaddu minn quddiem dan il-bank. Xtaqna li nikkommemoraw din l-Unjoni Ewropea b'mod li forsi mhux tas-soltu. Bidi nagħmlu dal-bank u jkun hawn anke aktar bankijiet madwar Malta u għawdex ġifieri. U f'dak il-sens ukoll nikkreaw simboli li huma permanenti madwar Malta u għawdex jiffakru lill-ċittadin Malti x'inhi l-Unjoni Ewropea u għalfejn aħna naħdmu tant għaliha. Il-proġett ta' Bank Ewropew beda fl-Italja u kien promoss mill-Fera Taljana tal-istess organizzazzjoni wara vandaliżmu b'simboli Nazzisti. L-ewwel Bank Ewropew isir fil-belt Taljana tal-Lecco f'Lulju tal-2021. Illum il-ġurnata hemm aktar minn 50 bank madwar l-Italja bħala parti minn din l-inizjattiva. Il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, Mario Sammut, spjega kif inizjattivi ta' dan it-tip huma importanti sabiex il-valuri tal-Unjoni Ewropej jibqgħu ħajjin u nassiguraw li ma narawx aktar gwerer u mibeda fil-kontinent. Il-kuluri Ewropej jissimbolizzaw l-għaqda bejn il-ġnus Ewropej. Il-proġett Ewropew beda bħala proġett ta' paċi u kompla bħala proġett ta' paċi. U xi ħaġa bħal din tfakkarna illi aħna għandna Ewropa waħda, aħna Ewropa ta' paċi, Ewropa li tippromovi l-affarijiet pożittivi bejn iċ-ċittadini Ewropej. Persuni minn madwar l-Ewropa kollha naqdu ma' din l-inizjattiva biex ippinġu l-kuluri tal-Unjoni Ewropea fuq bank f'pajjiżhom. U ma' dawn l-istati issa naqdet anke Malta b'dan il-bank li ġie inawgurat fl-Università.